Partijiet minn film Taljan maħsub biex ikun fis-swali taċ-ċinema s-sena d-dieħla qed jinġibed f'pajjiżna bħalissa. Il-ġbid tal-film qed isir fil-Forti Rikasli u fil-Malta Film Studios. L-isem tal-film u Tolo Tolo fost l-atturi hemm l-attur rinomat Taljan Kekko Zalone. Dan il-film qed isir b'investiment miljonarju tant illi f'7 ijiem ta' xogħol f'pajjiżna mistennija jintefqu mal-1,500,000 euro. Meta żar lit-tekniċi u l-atturi fuq il-post, il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi nota kif produzzjoni bħal din ħadmet bosta Maltin, inkluż atturi. Return on investment ġo l-ekonomija tagħna hija waħda b'saħħitha. Jekk taraw hawnhekk hawn supply chain sħiħa ta' nies ta' atturi, support actors li huma Maltin, extras, nies li jipprovdu l-props, il-film commission li jipprovdi s-servizzi tagħha u anki lukandi u faċilitajiet oħrajn. Media fl-Italja diġà qed tirrapporta b'interess dwar din il-produzzjoni, tant li qed jintqal li hemm antiċipazzjoni kbira għaliha. Fil-waqt li s-sem tal-attur Zalone qed ikompli joħroq interess. Siti dwar iċ-ċinema rrapportaw ukoll dwar l-istorja li hija waħda komika. Il-Kummissarju Malti għal-films Jonfqu tkellem dwar kif il-ħsieb tal-Kummissjoni u li films ta' dan it-tip saħansitra jdumu aktar f'pajjiżna, għalhekk l-investiment fi żvilupp ta' soundstage fost l-oħrajn. Huwa importanti biex aħna nkomplu nsaħħu l-infrastruttura tal-film facilities ġo pajjiżna. U għalhekk Malta ma tibqax tintuża biss għal water tanks jew għal locations imma għas soundstage biex produzzjonijiet barranin li jiġu jiffilmjaw hawnhekk jibqgħu hawn Malta u jiffilmjaw l-interiors tagħhom ġewwa pajjiżna. U bekk inkomplu nħallu aktar crew jaħdem, aktar nies jaħdmu u huwa tajjeb ukoll għall-ekonomija ta' pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.